Illum edin ġewwa l-Palma Shopping Complex biex intaqgħu mal-amministrazzjoni ta' wieħed mill-akbar shopping malls ġewwa Malta li għoġobhom jisponsorjaw kamra ġewwa Darbjorn il-ġdida. Ejja Malta! Hawnhekk qegħdin Mas-Sur Charles Borg li jiġi s-CEO ta' PG Group u ħansaqsu ħna mistoqsijiet fuq din l-għajnuna li qed jagħtu lil Darbjorn. Sur Charles, kif ġitkom din l-idea li tisponsorjaw din il-kamra? Aħna bħala entità, bħala grupp, dejjem ngħinu nippruvaw insibu opportunitajiet kif nistgħu ngħinu lill-organizzazzjonijiet u foundations li qed jaħlu għall-karità ġo pajjiżna. Waħda mill-inizjattivi eknobli hija d-dar ta' Bjorn u effettivament iddeċidejna nkunu nistgħu aħna nisponsorjaw b'mod attiv waħda mill-kmamar li joffri toffri dana din il-fondazzjoni tal-karità. Kemm kienet id-donazzjoni li ngħatat fuq Xahar Bank? U xinu n-numru li għaziltu intom? Dik il-donazzjoni partikolari kienet il-10,000 euro. U il-numru tal-kamra li għazilna kienet il-numru 14. U hemm raġuni għalfejn għamilna għazilna il-numru 14. Għaliex Paul innifsu jagħlaq żmienu fl-14 ta' frar f'San Valentino, allura għazilna il-numru 14 bħala l-kamra partikolari. Charles, intom apparti donazzjoni tajtu xi ħaġa speċjali lil Bjorn. X'inhi din? Iva, Rowan, f'daw l-aħħar ftit ġimgħat Paul u s-sinjura tiegħu iddeċidew illi jgħinu b'mod iżjed attiv lil karità u numru ta' fondazzjonijiet. Apparti l-fatt illi Paul u anke l-kumpanija tagħna addirittura nagħtu kontribuzzjonijiet fir-rigward tal-Corporate Social Responsibility Program li għandna. Paul u s-sinjura tiegħu iddeċidew illi jagħtu parti mill-isma mix-shareholding li għandhom huma fil-grupp li l-ammont huwa fuq minn 75% lill-karità lill-fondazzjonijiet. U waħda mill-fondazzjonijiet li ddeċidejna li ngħinu hija l-ALS lil Bjorn u l-fondazzjoni tiegħu. Effettivament kif konna ħabbarna ftit tal-ġimgħa ilu, Paul u s-sinjura tiegħu iddeċidew li jagħtu parti fil-fatt għaddilhom 250,000 share f'dan il-grupp li llum jiswa fuq minn nofs miljon euro biex huma jkunu jistgħu jibbenefikaw mid-dividends li aħna nagħtu kull siċċu. Ġifieri illum għandi l-pjaċir ngħid illi l-ALS Foundation hija parti integrali mill-grupp tagħna. U iżjed mal-grupp tagħna jimmatura u jiżviluppa u jkabbar il-profit tiegħu, naturalment huma jkunu qegħdin jibbenefikaw. L-eżempju li nħobbu nagħtu aħna flok tajna qassamna il-frott, qassamna siġra. U siġra inti iżjed ma tkabbar iżjed tagħmel frott. U t-frott inti tkun tista' taqta' għall-benefiċċju tal-organizzazzjoni u tal-foundation. Naturalment aħna dan il-ġest sar biex kemm jista' jkun inħajru wkoll organizzazzjonijiet oħra li jieħdu dan għall-eżempju. Aw bżonn aw foundations li għandhom ħafna bżonnijiet biex joperaw il-foundations tagħhom għalfinijiet tal-karità u aħna nħossu li kumpanija bħal tagħna li għandha footprint Maltija, ġifieri il-klijenti tagħna aħna, il-profitti tagħna jkunu ġejjin mis-suq Malti. Tridu nagħtu parti minn dak il-profit li naqalgħu lura lill-komunità. U jiena nħoss illi sinċerament nħoss illi din għandha tkun ukoll parti integrali mill-biżness tal-kumpaniji kbar li qegħdin joperaw għamal. Inti tista' tkun il-proprjetarju ta' waħda mill-kmamar ġewwa Dar Bjorn. Donazzjoni ta' 10,000 euro, ismek jew il-logo tal-kumpanija tiegħek ikun jista' jiġi mnaqqax fuq wieħed mill-bibien tal-kmamar ta' Dar Bjorn. Naqqax ismek f'Dar Bjorn ġdida. Bi pleċ ta' 500 euro ismek jiġi mniżżel ġewwa Dar Bjorn u semmuk fuq it-televiżjoni u l-mezzi tas-social media.